Il-Prim Ministru Robert Abela nieda l-Awtorità għas-Sigurtà tal-Ikel li se jkollha lan li tipproteġi l-katina tal-provvista tal-ikel f'pajjiżna anke fl-isfond ta' numru ta' inċertezzi globali. Għaldaqstant, Malta qed tkompli tħares il quddiem bit-tmexxija kuraġġuża u deċiżiva partikolarment fil-qasam tant kruċjali tas-sigurtà alimentari. Stabbilita permezz tal-att sal-2025 dwar l-Awtorità għas-Sigurtà tal-Ikel, l-Awtorità se tassigura li kull ikel prodott ipproċessat jew importat f'Malta jkun sigur, ta' kwalità u traċċabbli tul il-katina kollha, mill-bdiewa u s-sajjieda sal-manifatturi, tar-restoranti u l-konsumaturi. L-Awtorità wkoll se tissorvilja l-konformità mal-liġijiet u l-istandards Ewropej u internazzjonali. U tenna li Malta bħala membru żgħir u insulari fih dan l-Unjoni Ewropea tiffaċċja realtajiet uniċi, hekk kif il-maġġoranza assoluta tal-ikel li nikkonsmaw jiġi importat. Dan ifisser li kwalunkwe xokk fid-distribuzzjoni globali jkollu effett immedjat fuq l-istabilità tal-pajjiż. Immedjatament fit-2020 konna nidejna dal-ħsieb għalhekk aktar qabel tħaddit dwar li pajjiż ta' suċċess huwa dak il-pajjiż li jaraf li mill-akbar sfida joħloq l-aqwa opportunità u tellaqna l-ħsieb biex titwaqqaf din l-aġenzija llum awtorità biex titħadded dwar dan is-suġġett toħloq awareness dwaru u tiggarantixxi li jkunu xi jkunu l-isfidi tal-futur inkunu mħejjija għalihom. Dr. Abela tenna li dan kollu jagħmel parti mill-Viżjoni Malta 2050 biex ikollna soċjetà aktar b'saħħitha, b'aktar sigurtà, sostenibilità u tkun awtosuffiċjenti. Il-Ministru responsabbli mis-settur Anton Refolo saħaq li t-tnedija tal-Awtorità u mument importanti għax għall-ewwel darba qed tinħoloq struttura nazzjonali waħda li taqgħad taħt saqaf wieħed il-funzjonijiet kollha relatati mas-sigurtà tal-ikel f'Malta u Għawdex. Din naqdu flimkien il-bdiewa, is-sajjieda tagħna, il-konsumaturi, il-produtturi, x-xjentisti sabiex flimkien nagħmlu awtorità li tagħmel sens tikkoordina u finalment l-intenzjoni tagħha hija li tagħti protezzjoni u sigurtà lill-ikel tagħna. Preżenti għall-okkażjoni wkoll kien hemm il-Kummissarju Ewropew għall-Agrikoltura u l-Ikel Christoph Hansen u d-Direttur Eżekuttiv tal-Awtorità Ewropea għas-Sigurtà tal-Ikel Dr. Nicholas Kriz.